li għandna ta' Six Week Challenge, għamel xejn congratulations Marika, se tassew ikollu ftehim jara l-video. X'waslek biex tajt tisma' jiena wasal iż-żmien it-teġdiet illi nagħmel xi ħaġa. X'kienet idejek, x'ma kienx qed jogħġbok fik, xi xtaqt tinbidel Marika. Jiena ma dejjem nisib, monta t-tfal, u dejjem ma mandigo, u jiena li għamma ċinsi. Dejjem nusib it-tfal, dejjem għamela familja tal-jom, għal-raġel, għal-familja, tal-madwari, u jiena li dejjem għal-aħbar. Fajnej, kont insomma kont xejn fil-Facebook, xejn il-video kollu wara x-xogħol, u internet verkawhom. Tajjeb ħafna, ġifieri inti kont qed tħoss li għax ma kontx qed tagħti lilek nifsek. Ikkawża li forsi inti id-dea, il-feelings li ma nittajjeb lejn Marika x'exa. Jiena bdejt niżid fil-peace. L-istress li kelli ma qed nikol iktar. Fajt nagħmel li kemm stajt waħdi, iżda ma nixtiex. Ma qed xi ħadd tiegħi. Bażikament qed ixtaħat xi ħadd professjonali Napprezzaw ħafna. Ikollok tgħidilna waqt il-challenge issa iktar milli qabel jew wara waqt. X'kont qed tħoss forsi jekk bdejt għandha tinnota xi differenzi, x'kien qisu hekk l-andament ta' waqt dak is-siġġett. Kien ħaġa li ġejt jiena challenge naf li ġejja challenge naf li ġejja li jkun xi ħaġa li ġejja li jkun. Waqt il-sessions vera kont qed pjaċir għandu ġodda, bdejt il-mostrajja ħafna mill-ewwel nara differenza mill-ewwel session bażikament. U ħassejt li tajjeb, u kemm bdejt il-mostrajja bdejt nitħajja li ġej u nagħmel il-sessions. Taġġel. Ikollok tajt issa li qegħdin għandu kemm għaddejja wara s-siġġimat tiegħek. X'differenzi għand? X'differenzi qed tħoss? Forsi x'ħadu reklamatorja ma nidri. Differenza kbira, għax ħassejt li ħassni ħafifa, ħassni iktar attiva, issa li naf għandi wkoll wara li għal xinta u ma nisib li kejli għandi farna li jkun kollox. Ħassni li tajjeb ħafna, ħassni tajjeb ħafna, u ħassib li jkompli għax ma nix nitlaq. L-għu nagħmel biex jkompli attiva. Fil-fatt biex nitosbu naqxej li qed tajt illi kemm importanti illi l-ewwel siġġimat iva il-bidu huwa li tajjebes, il-bidu huwa l-aktar li għandna bżonn nagħmlu sforz, però l-bidu huwa biss qisu ta' induttatura għal dak li verament hemm bżonn. U li hemm bżonn huwa li dak li tajjeb nagħmlu nibqgħu nagħmlu. Jiena nemmen li jrid ikun hemm xi ħadd jikkuntaw, jrid ikun hemm xi ħadd professjonali li jagħmel, għax għalkemm alright nagħmlu fuq l-internet u l-information. Però dejjem meta tkun waħdek dejjem waħdek isek vera ma sarx ta' ċertu punt, imma meta jkun hemm xi ħadd qed jgħallem, qed jgħidlek kif għandek tiekol. Dejjem għandek iktar attent. Iktar titgħallem u iktar Ikollok tajjeb kemm xi fiżiċi illi rajt fik Marika daw is-siġġimat. ċertu wieħed ma kienx jiskub li kont għandihom l-aħbar. Biskri ma ħadux. Sewa. Fil-fatt Marika, minkejja illi anka bħala pis għamlet li ħafna. L-akbar bidliet li rajna f'Marika kienu bidliet fiżiċi, allura li Marika għażilja bħala waħda mill-winners taċ-challenge tagħha. Tajjeb winners mhux bil-forsi kollha waħda fil-każ tagħna, winners jista' jkun hemm ħafna jew jista' jkun hemm ħadd. Allura jista' jkun ħadd għax nisfalna huwa. Tajjeb. U għal daqstant iva Marika kienet waħda mill-ħafna winners illi anke kellha f'dan iċ-challenge. Marika